Fil-waqt li għaddejja l-kampanja elettorali, il-ħidma tal-gvern komplet. Fil-fatt, fil-waqt li fil-bidu tal-kampanja elettorali kien hemm 85% tal-manifest elettorali lest, issa dan tela għal 90%. Dan mhux f'5 snin, imma f'4 snin u xarejn. Ħabar dan il-Prim Ministru Joseph Muscat f'intervista fuq One Radio. Fost oħrajn il-Prim Ministru nnota l-għażla li għandu quddiem il-poplu Malti bejn min għamel 4 snin u wettaq u min qiegħed f'koalizzjoni bla pjan u bla costings fejn dawk li qed imexxu jinsabu f'sitwazzjoni instabbli. Din m'għadix taċċajt. Hija kwistjoni serja ħafna. Jien nemmen li dak li l-unika direzzjoni li tista' tigarantixxi stabilità u sigurtà għal dan il-pajjiż flimkien ma' riżultati effiċjenti u effikaċi għal-futur huwa dan il-moviment. U l-għażla hija ċara. Mistoqsi dwar jekk jemminx il-ġid u x'jasal għand kulħadd, il-Prim Ministru sostna li għad fadal xi jsir. Imma tul dawn 4 snin intlaqat kulħadd bir-roħs fil-kontijiet, it-tnaqqis fit-taxxa, dawk kollha li żiditilhom il-pensjoni, kull min sab xogħol, min jieħu childcare b'xejn u iżjed. Riżultati li jidhru anke fit-tnaqqis fil-faqar. Dan kollu bi pjan maħsub, b'mudell illi mhux jakkes u mbagħad iroxx lejn it-elezzjoni imma jaħdem fuq il-ġid. Aħna dak li ngħidu inwettquh u kif wettaqna il-wedit il-kbar 90% tal-manifest elettorali tagħna f'dawn l-4 snin li għaddew hekk ħanerġgħu nwettquhom fuq il-wedit il-kbar prinċipali u anke żgħar tagħna. U bħalma wettaq f'dawn l-4 snin se jkompli wettaq b'miżuri bħal lotja lura tal-festi fit-tmiem il-ġimgħa, trasport b'xejn, itnaqqis fil-faqar, bonus il-ħaddiema kollha u li jsiru t-toroq kollha tal-pajjiż.